jgħidu li biex inġibu bidla u biex nattiraw aktar minn dak li nixtiequ, l-ewwel jridu napprezzaw dak li għandna. Għax like attracts like, the law of attraction jgħidula, u tfajtilkom naqra l-link ta' fejn tistgħu taraw naqra klips osra jew klips twal anke fuq il-famuża law of attraction. U llum xtaqt nitkellem naturalment fuq dak li huwa għaddej madwarna m'għandix għalfejn noqgħod ngħidlek x'inhu għaddej, però Mother Teresa kienet tgħid li tistidnunix għal xi demostrazzjoni kontra l-gwerra, imma stidnuni għal dimostrazzjoni favur il-paċi. U Mother Teresa kienet taf xi tgħid fis-sens apparti l-ġid kollu li għamlet, insiena kien insien illi jafu aktar il-messaġġ sew. U wara dak kollu bażikament l-ispjegazzjoni hija li meta aħna qed niffukaw fuq il-pożittiv, hemm aktar ċans li nattiraw il-pożittiv. U hemm xi ħaġa li l-pożittiv huwa aktar grazzja tal-Alla viral kif jgħidu bl-Ingliż, jiġifieri iktar jiġri, aktar jinxteret u aktar b'saħħtu. Allura meta aħna niffukaw fuq il-paċi minflok fuq kontra l-gwerra, minkejja li jistgħu jinstemaw ishom l-istess ħaġa, fil-verità l-kelma paċi u speċjalment rallies u demostrazzjonijiet favur il-paċi jagħmlu aktar effett. Però li bdejtilkom biha llum nixtieq li nafas fuqha, li napprezzaw dak li għandna. Isibu wkoll li waħda mill-ogħla feelings tagħna, waħda mill-higher frequencies jgħidulha insomma, hija l-imħabba. Jiena pereżempju bħal llum x'imkien hawn ma nafx hekk hux qed jidher, ikun hawn il-best friend tiegħi kisseħ u kif jaf kull min għandu pett u kull min m'għandux pett jekk għandu l-ispazju għalih, jekk jista' jrabbih, jekk għandu l-ħin għalih nirrekomanda ħafna illi jkollu pett. Kif jgħallmuna ħafna l-pett hemm wara. U għatina mħabbaħkom biex jgħidina pereżempju meta nasal id-dar, ikradni kemm ipparkjajt nibda nisimgħu d-dita beda jimdaħ biex jgħidli hello. Noqogħdu qajjimni biex ifakkarni biex jgħidu ħaġa kif għallu nieħed pereżempju jiġi naqra fl-alqa u noqgħdu għadha bil-ballun, eċetera. U kif tafu intom apparti li huma jieħdu gost bil-ħabba, aħna bħala bnedmin nieħdu ħafna gost meta ntuhom l-imħabba u jkunu mħabba lura. U l-imħabba tibdel il-feelings. Allura waħda mill-affarijiet illi verament napprezza hija l-imħabba. Dejjem nipprova niftakar fiha anke meta jkollix ġurnata tajba, jew bħal kulħadd tkun għaddej minn xi affarijiet illi ma jkunux daqshekk. Għall-qalbek jien ngħidu hekk. Imma l-imħabba, il-gratitudni li tapprezza li għandek isibu illi dak ħajajnek u ħajattira lejk aktar u aktar ġid. U kif ġieli tkellimt anke fil-ġimgħat li għaddiet anke fejn tidħol id-dera tagħna. Jekk jiena pereżempju ħa nitfaħħa fuqi għal-mod tal-kelma ta' ngħid tara qed jaqali xahri mela ħa nagħmel għal xahri u nagħmel xi ħaġa biex ix-xahar jaqaf jaqa' jew biex ikolli aktar xahar. U imbagħad ngħid tara aħjar nirranġa pereżempju jiena f'saqajja u minn saqajja m'iniex kuntent rid nirranġa jdejja wkoll. Jekk dejjem qed insib ix-xara fl-aġina jew dejjem qed nara n-negattiv, moħħi ħajibqa' jara u kważi jivventali n-negattiv. Waqt li jekk nibda napprezza, jekk nibda nara naqra il-pożittiv, kif semmejna, iktar ħanattiraw pożittiv. Allura inti iktar ħadħossok tajjeb miegħek innifsek, jekk hemm bżonn tagħmel xi bidli tal-aħjar għaliex le, però flok ma dejjem tħares b'lenti negattiva ta' issa x'ħan irranġa li jmiss jew issa x'insewwi li jmiss, dejjem ħatajt dik attitudni ta' issa x'se jkun aħjar, diġà għandi dawn l-affarijiet kollha tajbin, x'nista' nagħmel biex affarijiet ikomplu jsiru aktar tajbin. Hija kważi kollox kwistjoni ta' kif tħares lejhom l-affarijiet. Mela, poġġejtilkom dak il-link li semmejtilkom www.nubetterlife.com/the secret fejn hemm hemm klipp żgħar u twal illi aktar jitkellmu dwar dan is-suġġett. Għax jekk aħna nenfasizzaw fuq il-moħħ, fuq l-attitudni tagħna, awtomatikament dak li mbagħad li ħanagħmlu u dak illi ħajjiġri ħajkun tipikament ħafna u ħafna aħjar. Nawguralkom nisbaħ xewqat u ġurnata tajba.